River of Love u għadni kif rajt mill-kelma talla minn Ġenesi 41 fejn tkellimt fuq il-farawni illi kellu ħolma tistgħu taqrawha waħedkom id-dar bdejt minn vers 14 u f'din il-ħolma li ħadd ma kien jaf ifissiru irnexxielu Giuseppe li huwa kif jgħidu mibjuħ minn ħutu kien qiegħed fil-ħabs jagħtih l-interpretazzjoni. Għalfejn rajt dak kollu, mhux soltu naqra xi ħaġa twila b'daqshekk. Għax importantissima. Li kieku Giuseppe ma interpretalux il-ħolma Farun, x'kien jiġri mill-Eġittu? Kulħadd kien imut bil-ġuħ. U l-mulej fil-ħniena tiegħu ma jridniex li aħna immutu bil-ġuħ. Imma l-mulej jafża il-qaddejja tiegħu dawk li huma midlukin għal dan iż-żmien ta' issa biex jallim il-poplu tiegħu ta' issa għax Alla ta' dak iż-żmien ta' Giuseppe għadu l-istess bħal Alla tal-lum kif aħna ma mmutux mhux biss bil-ġuħ imma l-iktar ħaġa importanti li ma mmutux spiritwalment meta jiġi żmien il-qudiem li huwa ħafna aktar diffiċli għalina l-Kristjani milli qegħdin fih bħalissa. Waqt li kont qiegħda f'ħin ta' intimità, il-mulej mhux ħolma tani d-darba, viżjoni. U l-ewwel ma bdiet il-viżjoni kienet din. U tlabtu l-mulej għajdli xi tridni ngħidilhom, għax jekk ma se nkun gwidata minn l-Ispirtu Santu jiena nista' nisser hemmhekk u ma ngħid xejn. Imma l-viżjoni kienet hekk. L-ewwel rajt raġel qiegħed jereq. U qed jipprova jistragilja il-baħar biex jipprova jitla' l-fuq u għal xejn. U l-mulej urini fil-viżjoni li dment li dak ir-raġel mhux se jintela u jmut ma jistax jitla fil-wiċċ biex xi ħadd ikun jista' jarah u jtih l-għajnuna. Il-viżjoni komplet billi rajt ħafna siġar sbieħ. Waħda wara l-oħra, wara l-oħra, wara l-oħra. U kollha kienu kbar u b'saħħithom u kollha kienu ħodor sabiħ u laqqas biss kellhom tikka susa. Wow, xi ġmielu ma' dawn is-siġar. U f'daqqa waħda l-mulej urini li l-ħalliel li huwa l-għadu tagħna, il-ħsieb tiegħu huwa li jiġi viċin dawn is-siġar bħal fil-ġnien jiblaħħom kollha u joqtolhom kollha. U tani s-soluzzjoni l-mulej biex dawk is-siġar ma jmutux x'in jiġi l-ħalliel. X'insaqsejtu tini l-interpretazzjoni ta' dal qed nara mulej. L-Ispirtu Tala qalli li dawk is-siġar huma l-Knisja. Il-Knisja tiegħi, il-poplu tal-Knisja tiegħi. Li hekk irridhom kif qed nurik bħalissa, siġar b'saħħithom, kbar u sbieħ, kollha ħdura, aqqas huma tikka mikulin, bla susa, set apart for me, puri u sbieħ. Imma l-għadu xogħol huwa li jiġi bħal ħalliel biex jiblaħħom lil kull wieħed u waħda minna jekk ma nkunux b'saħħitna ħalli jkisser u jfarrak. Simili ta' dak li taħt lil Farun Giuseppe qallu dawk illi l-baqar b'saħħithom illi inti ħlomt bihom żmien qawwijin huma is-snin. Qallu imma dawk il-baqar li huma koroħ u bla saħħa huma mill-għadu li jiġu biex jieklu t-tjubija tal-baqar b'saħħithom. U Giuseppe qallu lil Farawn, u mnalla taħ il-warning, u hekk se jagħmlilna llum il-mulej. Li diment lil Farawn mhux ser jiżra jew jaħżen il-kelma Maltija. Aħna ma nitfgħu xi ħaġa fis-senduq normalment biex naħżnu xi affarijiet li jkunu bżonn. Diment li mhux se jaħżen ikel għal meta jiġi bżonn l-Eġittu kollha ħatmut. Għax trid taħseb il-qudiem għaż żmien tal-aks u żmien ta' ġuħ.
U l-kelma li tan il-mulej f'qalbi biex ngħidilkom hija biex nibdew naħżnu. Ma nibdewx naħżmu li kell naturali fis-senduq, għax il-mulej kellimna spiritwali. Imma nibdew naħżnu, ifmuni, il-kelma talla fil-qalb tagħna ħalli l-mument li niġu fil-bżonn, il-mument li l-persekuzzjoni żżid, il-mument li jiġu snin aktar ibsina lina l-Kristjani, għax tafu aħna imwarba mis-soċjetà, jekk inti tkun qed taħżen matul iż-żmien il-kelma talla fil-qalb tiegħek, fil-mument ta' bżonn inti ħassiba. Bħal meta tajt siġra li tkun qiegħda rooted fl-eruq. Jekk tkun qiegħda fl-eruq xin jiġi l-maltemp mhux daqshekk faċli li jfarraka, imma jekk ma tkunx daqshekk b'saħħitha jiġi l-maltemp u jtajjara. U l-mument li jiġri hekk imbagħad ikun too late. Mentri aħna rridu naħsbu minn qabel. L-għaqal jirrikjedi li tipprepara ruħek għaż-żmien li ġej. Anka n-nemel l-aħwa jippreparaw ruħhom għax-xitwa billi joqogħdu jieklu l-ikel. Aħseb wara aħna kif aħna ma nippreparawx għaż-żmien li ġej. U l-mulej fil-ħnina tiegħu qed jgħidilna wliedi, jiena intom l-għaxqa tiegħi. Irridkom li tibqgħu b'saħħitkom u tkunu qegħdin ħajja miegħi għall-eternità, ħalli l-mument li jiġi l-għadu mhux jiblaħħom il dak is-siġar sbieħ li rajt, imma tibqgħu sodi fih. U ħanibdew billi naqraw skrittura. Li din hija l-iskrittura maġġuri li llum irridkom illi naqraw flimkien. Però qabel ma naqraw il-Proverbji 4, ħanibda minn vers 20 għal min ħajkun miegħi biex jaqra fil-kelma talla. ħatitqu, għaw min se jgħidlek di telqet minn moħħa. Min jitħaq l-aħħar jitħaq l-aħjar jgħid il-Proverbju Malti. Pero ħanajdilkom, tiftakru meta darba il-pastor qalilkom lil mulej qallu biex jaħsel il-platti u kulħadd daħaq. Issa ħanajdilkom oħra li naħseb ħatitqu wkoll. X'qalli f'qalbi? Mulej jgħidlu ma di vera ġejja minn għandek. Ja ħammur ngħidulhom hekk. Ippreserva il-ġbejniet. Għatlu x'inhu? Ippreserva il-ġbejniet għax il-mulej kellimna bil-lingwa tagħna. Il-ġbejniet huma ħalib li aħna nagħtu lit-trabi tagħna. Jekk ma jkollniex ħalib u jkollna trabi biex ħansaqqhom, biex nagħtuhom xi xorbu. U ngħidlek id-dritt jiena dħalt fil-Google ħadd ħanara forsi nitgħallem xi ħaġa x'il-mulej vera jgħallimni meta jagħtini xi kelma u tnejn u nmur iktar infittex. U nidħol fil-Google. U kien hemm miktub Preserving Cheeselets in Malta and Gozo. Wow, vera lina jien ma klikkjajtlux Malta għawdex. Just the Cheeselets. U ħareġ li, wow, Preserving Cheeselets in Malta and Gozo. Iwat li tan il-mulej. Jien f'Malta qiegħda u għawdex. Hawnhekk irridu nixpreservawhom how to. Kif? Qatt mela ħanara x'jiena qatt ma ppreservajt l-ebda ġbejniet. U fil-Google l-aħwar għana xej fej jasal il-mulej kif ikellimna l-lingwa tagħna għax il-mulej qiegħed magħna u huwa parti minna. U kien hemm miktub l-aħwa dali ġej. Minkejja r-riħa tinten li għandhom il-ġbejniet, ifmuha minħabba l-likwidu tagħhom, il-ġbejniet tista' tippreservhom biex neħi l-likwidu dik ir-riħa jien ma nifhimx imma forsi min jippreserva l-ġbejniet jaf x'kien hemm miktub fil-Google, titfalhom il-melħ. Ħalli tippreservhom. U x'in rajt dik qabadni xew f'ġismi għax il-kelma talla tajt li aħna il-melħ tal-art. Wow, għat mela jiena mhux f'moħħi kien eddi ta' ġbejniet għat ħajitqu daħal lejla x'in immur ngħidilhom. Aħna l-melħ tal-art l-aħwa. U minar il-melħ il-bejniet jaqtaw. U l-istess ħaġa id-dinja minar il-melħ li aħna li jagħmel it-toma u l-kulura d-dinja, id-dinja tmut għamilt waħda bħal tal-pastor.
mhux bħalu, tmut. Qed tifmu laħwa tinkellimkom vera l-lingwa ta' kulħadd, kull min jifhem. Meta kont għadni fid-dinja għadni ma tajċ ħajt il-mulej u kont inkun fuq television spiss kif tafu intom, kont nitkellem anka fuq il-psikoloġija blenti u b'mod li anka l-mara tad-dar kienet tifhimni. U kien jgħidu li inti nieħu pjaċir nisimak. Nisa, l-irġiel li forsi ma tantx jafu ħafna skola, għax nifmuk. Mhux forsi bħal dottore ieħor li jgħid affarijiet tal-xjenza u ma nkunux nistgħu nifmu. U ma kellix idea li dik l-istess grazzja li l-mulej tani fid-dinja dak iż-żmien biex nolqot il-poplu kollu, għax mhux kulħadd huwa ta' skola kbira, tajjeli biex nista' nispjega l-Evanġelu tal-kelma talla kif qalli anka Paul Notin dikinhar tiftakru qudiemkom kollha inti qed tiżra il-qastan dik oħra titħaqu. Mek qalli profeta talla li qalli qed tiżra l-qastan il-mument li inti tgħaddi l-kelma talla lill-aħwa u ħatara ħafna frott il-qudiem u skoprejt li l-qastan huwa frotta li s-siġra tagħha ddum biex timbet imma mbagħad meta timbet issir kbira ħafna bħal mustard seed. U dak li qed nagħmlu bħalissa fil-Knisja talla huwa li qegħdin inħawlu qed nipprova nagħllem il-kelma talla bl-iktar mod bażiku ABC li wieħed jista' jifhimha, forsi mod li mhux is-soltu fit-tradizzjoni tagħna nisimgħuha. Malma b'dan il-mod, imma l-mulej qed jgħallem lili u biddilka lil mulej tani għal dan iż-żmien jien nagħllem lilkom. U għalhekk wasal iż-żmien. Grazzi Ġesu. Illi naħsbu għal qudiem l-aħwa. Għax il-mulej tani f'qalbi. Illi ħafna qegħdin jisimgħu il-kelma talla. Imma mhumiex qed jiżrawha f'qalbhom. Imma qed tkun biss f'moħħhom. Head knowledge. Bħal meta bniedem jaf, bir-rispett kollu għal min ipejjeb, please titilqux il-barra min ipejjeb, jiena mhux ħanajdilkom tpejpux issa, imma min ipejjeb jaf li s-sigarett huwa ħażin. Kulħadd jaf, għaw xi ħadd li ma jafx. Kulħadd jaf, jett għaw xi ħadd li ma jafx ta. Kulħadd jaf, imma allura kif nispjegaw li ħafna nies għadhom ipejpu? Għax jafuha minn moħħhom. Imma mhijiex ir-revelazzjoni għalihom li jgħidu ħanaqta dak is-sigarett biex saħħti tkun aħjar. Ma jimpurtomx is-saħħa tagħhom li tista' tkun gravi bl-istess effett tas-sigaretti, ma dik għażla tagħhom. Għalhekk il-mulej ħallina liberi, aħna ma nimponu l-ħadd. Mela bl-istess mod dak biex nagħtikom paragun u eżempju tal-head knowledge u knowledge mill-qalb hija l-kelma talla illi ħafna semawha, ħafna jafuha għax jisimgħuha spissa. Forsi fit-tradizzjoni konna nisimgħuha spissa wkoll. U drajnijom ċerta versi bl-amment, unkantawhom bl-amment, pero ma niżrawhomx, u jekk aħna ma niżrawhomx fil-qalb tagħna, l-mument li jiġi żmien biex aħna insibu l-frott biex nieklu, ma nsibuhx. Mentri l-mulej fil-ħnina tiegħu qed jgħidilna, iżiraw il-kelma talla f'qalbkom. U ħanaraw illum x'ħaniżiraw. Għaliex ħantikom diversi versi li jekk tridu tiktbuhom you're welcome imma mhux se ngħidilkom biex toqgħdu tfittxuhom għax nitilfu ħafna ħin irridkom biss tisimgħuni. U mbagħad tmorru d-dar, taqrawhom u titolbu l-Alla biex dawn il-versi jkunu revelazzjoni fil-qalb. Ħalli niżiraw il-kelma kif iridna l-mulej, ma l-ewwel ejja mmorru Proverbju 4 vers 20 kif għattilkom diġà. Wasaltu hemm l-aħwa. Ara kif ħajkellimna l-mulej. Il-mulej kellimna bħala missier. Isimgħuh. Min m'għandux Bibja simgħuni. 4 vers 20. Proverbju. Ibni. Għati widen għal klimi. Iftaħ widnejk għal dak li se ngħid jien. Qed naqra ta' mhux qed ngħidilkom jien. Tħallihom xi warbu minn quddiem għajnejkom. U żommhom fil-qiegħ ta' qalbek għax huma
ħanamel underline jew għamlu highlight. Il-ħajja għal min isibhom, għax aħna l-ħajja rridu nieklu, bla ekel m'għandniex ħajja, u huma is-saħħa għal ġisimna kollu. Min hawn minnkom hawn li jrid il-ħajja ta' dejjem? Min hawn minnkom hawn li jrid is-saħħa għal dejjem? Nispera ma tniżżel xi jdek int issa. Grazzi Ġesu. Mela jekk intom tridu s-saħħa u intom tridu l-ħajja, l-aħwa, m'għandniex alternattiva oħra. Ħlief li niżiraw u naħżnu l-kelma tal-Alla fil-qalb tagħna. U ħanaraw x'ħanaħżnu. Però qabel ma naraw x'ħanaħżnu, illum se nkellimkom u fil-fatt it-titlu ta' din il-kelma hija di fuq nippożizzjonaw lilna nfusna bħal meta tmur f'lajn jgħidlek muraw għax il-lajn jagħtaw ħammorru wara xulxin. Oqgħod hemm. Nippożizzjonaw lilna nfusna b'tali mod li nistgħu nirċievu il-barkiet li għandu l-mulej għalina u s-saħħa x'il-mulej jridna b'saħħitna. Għaliex semmejta hekk l-aħwa? Għaliex tajdu li kemm tiġib ħolm int, imma dik parti mid-dilkalitan il-mulej li tikkonferma ruħanka minn xi aħwa. Se ngħidilkom ħolma li kelli u ħanixxerja bil-permess tiegħu ħolma oħra li għalinna wieħed mill-aħwa hawnhekk xeverel tan il-permess li nsemmi jismu. Il-ħolma tiegħi kienet hekk. Hawnhekk taraw fil-kelma tal-Alla li l-mulej kien jitkellem ħafna bil-ħolm, biex jafża l-poplu tiegħu. Mela kont qiegħda f'post u qed nara l-pastor tagħkom li qalli Mar, mur fiċċilhom restorant fejn jieklu lin-nies tagħna. Qtlu okej. U bdejt infittex u r-restorant kollha kienu mimlija daqs bajda. U fl-aħħar sibt wieħed li kien għadu vojt. U mort nittawal fil-kċina ħanara x'tib ta' ikel għandu. Ħaniċċekkja. U rajt li kellu ikel ġenwin ħafna. Rajt li kellu laħam, kellu ħut, kellu affarijiet li jidru friski, ma kien hemm xejn ħażin. U għaddan huwa r-restorant tagħna. U mort inkellem il-pastor u għatlu sibtu. Għatlu sejħilhom biex jiġu. U n-nies tagħna bdew ġejjin. L-ewwel rajt 30, u mbagħad żdiedu għal 40. U tħallna kollha restorant kollu għalina kien, ara kemm jippreparanna ikel il-mulej tal-kelma tiegħu. Però fil-ħolma, sfortunatament nista' ngħid li mill-aħwa kollha tagħna ma rafx uċuħ jew smijiet, tinkwetawx. 40 kienu qed jieklu, mhux iżjed. U jekk kolli notkom illum qegħdin żgur ħafna iżjed minn 40. U bdejt ngħid għaliex 40 biss qegħdin jieklu. Għax biex tiekol l-aħwa titkun bil-ġuħ. Jekk nieħdok f'restorant jiena u inti tkun diġà kiltikla u m'għandek ġuħ ta' xejn ma tikolli xejn. Mela l-ewwel ingredient li jrid ikollok biex inti tippożizzjona lilek innifsek f'post biex tirċievi l-ikel tal-mulej u l-barkiet u s-saħħa huwa li titkollok qaċ u ġuħ għall-mulej. Qed tifhmu? 1. Wara li kelli din ħolma, jiġi ħuna xeverel. Ħabbat li l-uffiċċju għalli irrid nixxerja miegħek ħolma, u da ma kienx jafx kelli jien. Għajdli għatlu, jata wara qudiem. Għalli Mar, għalli rajtna li n-nies tagħna kollha inklusu, għalli konna qegħdin kollha nitolbu. Għalli u konna qed nitolbu speċifikament biex nirċievu il-mammudija tan-nar. Intom tafu li l-mulej jurina anka f'Ġoel li fl-aħħar ta' żminijiet il-poplu talla jirċiev min ikun bil-ġuħu blaċċ. Jirċiev il-mammudija tan-nar, immaġina x'qawwa għandu n-nar li jista' jaħraq kull ħaġa li ħażina u li mhijiex ġejja minn Alla. Għalli waqt li qegħdin nitolbu b'dik il-qawwa biex nirċievu l-mammudija tan-nar, għalli nara sħaba. Għalli ġejja bil-barka tal-mammudija. Bix-xita tal-mammudija fuqna. Għalli u bdiet nieżla, ix-xita fuqna. Grazzi Ġesu. Għalli u ħafna minna xarabna. Għalli ma Mar, ma stajx nifhem għalfej. Għalli,
laqqas konna 50 li xarrabna inqas. Għalli l-oħrajn kienu qed jitolbu. Ħadd minnhom ma xarrab. Ħadd minnhom ma rċieva dak li qiegħed jitlob. Għatlu ġifieri kemm rajt fil-ħolma. Jekk qalli b'man kienu 50 qed nitkellmu forsi 40 xi ħaġa mank 50 qed ngħid sew. Qed jagħmel li iwa. Għaliex qalli? Dawk biss irċivewha. U l-oħrajn qed jitolbu għall-istess ħaġa u ma rċevewix. U x'inqalli hekk? U ftakart fil-ħolma li kelli jien li 40 biss kienu qegħdin jieklu meta r-restorant kien kbir u kellu posta li żjed. Xi ħaġa mlit li ting! Għattaħna għal 40 ruħ biss qegħdin nagħlmu u jirċievu. L-istudent meta inti tagħlmu, it-teacher meta inti tagħlmu, hemm ċerta studenti jgħaddulek with flying colors, oħrajn jgħaddu. Forsi mhux tajjeb ħafna, oħrajn jeħlu. Tort ta' teacher? Le. Tort ta' min qiegħed jirċievi. Kemm għandu waċċu ġuħ biex jitgħallem dak is-suġġett ħalli jkun jista' jgħaddi mill-eżami. U l-mulej jridna kollha ngħaddu mill-eżami il-mument li hu lest li jagħtina l-barkit tiegħu meta jibatomna. L-aħwa, hemm bżonn ninqanqlu l-Knisja ta' Kristu u hemm bżonn għax il-mulej qed jafżana dawk qegħdin jirċivuhom il-barkit. 40, 45, ma nafx, 40, mal-40ijiet. Di tal-biża'. Għalhekk il-mulej jedinna t-triqija dejqa. Mhux kulħadd kienet jitlob fil-ħolma, kulħadd kienet jitlob. Għaliex ma rċevawiex? Jista' jkun li kienu qegħdin jitolbu b'nuqqas ta' obbedjenza. Għax il-kelma talla tgħidilna illi inti tirċievi dak kollu li titlob minn qalbek imma hemm kondizzjoni li inti tkun qed tgħix separat għal Kristu, li kun qed tgħix f'obbedjenza talla u ma tkunx qed tgħix tagħmel li jfettillek inti u minn għalik li qiegħda Kristjana għax tiġi l-Knisja kull meta jkollna l-Knisja. Noqdu attenti l-aħwa, għax l-iktar skrittura li tbeżżani fin-natural hija dik li tgħidilna meta l-mulej jippreżenta ruħu bħala ġaġġ u jgħidlek mur minn qudiemi għax jien ma nafekx. Imma mulej jien ma keċċejtix jagħtem f'ismek. Ma kontx immur il-qudiesa, ma kontx immur il-fellowship, ma kontx naqdi u nagħmel xogħol volontarju. Ma nafekx. Mela llum bħala prevenzjoni l-aħwa qegħdin nitgħallmu kif ħanippożizzjonaw lilna nfusna b'mod li l-mulej mhux biss itina l-barkiet u jtina s-saħħa kif iwedna, imma itina l-possibilità li nsiru nafuh personali b'mod li mhux inkunu nafuh aħna, imma jkun jafna hu. Mela kondizzjoni oħra apparti l-ubbidjenza tal-ħajja tagħna personali hija il-kelma bit-Taljan sabiħa conoscere li inti tkun tafu personali u jafek. Ftit ilu l-aħwa kont qiegħda f'post u mort ma' xi żewġ taħwa f'dan il-post li qegħdin hawnhekk biex nitlob favur, biex nitlob pjaċir fuq xi ħaġa l-Knisja. U jiena mort f'post fejn dal-bniedem li kien il-manager li kellimt nafu huwa ħabib personali tagħna. U meta tlabtu għal favur, dan mill-ewwel inizjattiva u mar jitlob lil min kellu jitlob li jista' jagħmlilna dan il-pjaċir u qallu din hija ħabiba tiegħi dan aħna ħbieb. U jekk jogħġbok għamel dak li qed tgħidlek din, daqs li kieku qed tagħmlu għalija. Veru? U dak il-ħin attwaw kemm iħobbna, kemm iħobbna lili u l-pastor, kemm iħobbni. Għad grazzi Ġesu. Jien ma mortx għal favur għand xi ħadd li ma nafux. Mort ta' xi ħadd li għandna diġà relazzjoni miegħu. Mhux xi ħadd li qasbis naf minnu. Kif se jkollna aħna wiċċna l-qudiem biex immorru nitolbu l-Alla għal xi ħaġa meta aħna assolutament la nafu laqqas jafna?
Hija di tip ta' relazzjoni li jixtieq jibni l-mulej magħna u meta dan il-manager qal, għaw evidenza hawnhekk li vera li qed ngħidilkom quddiem għax kienet miegħi. Meta qalinna qallu lill-manager ieħor, kienu żewġ managers. Għamel dak li qed tgħidlek hi. Daqs li kieku qed tagħmlu għalija nnifsi, ftakart fi Kristu mhux hekk għamel. Jittrattana daqs li kieku u nnifsu. M'hemmx l-ebda differenza. Mbagħad biex jiċċajta ieħor qallu u l-ispejjeż ta' dilet issaqsejni qallu ħanoħodhomlok mill-paga biex jiċċajta. U ieħor qallu daħa for friendship's sake. Daħa għax bħala uman ma jistax joħroġ l-ispejjeż u ta' dak li għandi bżonn jien. Però Kristu l-ispejjeż kollha ħariġhom hu. Għax imbagħad hemm differenza bejn l-uman u bejn Alla l-ħaj. Għandna l-fejn apprezzaw iżjed il-mulej. Amen. Mela l-hekk qed jgħidilna fil-ħnina tiegħu il-mulej, isimgħuni. Għax l-iskrittura kontinwa li bdiet tiġi f'qalbi waqt li qed nipprepara din il-kelma kienet minn Mattew 7:11. Skrittura familjari ħafna magħna illi tajdinna kollha kemm intom smajtuha, intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu għotjiet tajbin. Li jitkom aħseb wara l-missier li hu fis-smewwiet kemm jagħti ħwejjeġ lil min jitlobhomlu. U din l-iskrittura kontinwa bdiet tiġi f'qalbi l-aħwa. Biex jurina kemm il-mulej huwa available, grazzi Ġesu, available għalina titin il-kelma available. Xi darba inkellimkom fuq l-availability. Li aħna inkunu qegħdin aċċessibbli kif taqbad tajt bil-Malti għal ħaddieħor. Bħalma Kristu u għalina disposti hawnhekk qed jgħidilna, amen. Mallum ħankompli nkellimkom fuq is-suġġett tal-lum. Mela rajna li l-ewwel kondizzjoni li rid ikun hemm biex aħna nippożizzjonaw lilna nfusna b'mod nirċievu l-barkiet u s-saħħa hija l-ubidjenza tal-kelma. Rajna wkoll li aħna naġixxu bl-emil u mhux imparlaw biss ħalli jkun jafna l-mulej, kellimna fuq konoxxere li jkun jafna l-mulej personali u tkellimna u ħanitkellem ukoll fuq kondizzjoni oħra li hija mhix faċli li nuru imħabba bla kondizzjoni. Faċli mhijiex, però ħanajdilkom storja ta' koppja illi turini hekk l-imħabba tad-dinja u għandha x'taqsam mal-iskrittura. Intom nies ħżiena x'aħna l-mulej għajdilna kollha ħżiena, m'hemm ħadd tajjeb u biss tajjeb. Tafu tagħtu għotjiet tajbin, aħseb wara jien il-missier, esmawha. Mela darba kien hemm mara. U din il-mara kienet qed taħsel il-platti. U kellha ċurkett tal-engagement bil-fossa sabiħa. U taħsel il-platti. Din il-fossa nqalatilha miċ-ċurkett u daħlitilha ġodrejn. Għal xejn fiċċet għax kienet laħqet niżlet fil-font. U bdiet tibki. Għax qalet kienet tant tal-qalba, kienet prezzjuża, kienet tiswa l-flus, right? Imma telqet. Jidħol ir-raġel tagħha id-dar. U qalla x'ċaralek għaliex qed tibki? Ora qaltlu l-fossa, qaltlu t-tilfitli, qaltlu jiddispjaċini mhux għax rid ma nistax nagħmel mod ieħor. Alla jiddispjaċini alla x'bħalissa nsertajtni li minix qiegħed f'pożizzjoni finanzjarja li nixtrilek fossa oħra, alla taf kemm jiena tajt. Alla fil-fatt dal-alloġġ li għandi alla waqaf li ilu wieqaf kellu daqsxejn alloġġ ftit prezzjuż, alla u lanqas biss alla stajt nirranġah. Ibżax qaltlu ma jimpurtax tinkwieta xejn m'hemmx tagħmel u hekk ġara. Mela l-għada jmur ix-xogħol dar raġel u jmur għax-xogħol kif ftit kmieni u fettillu jgħaddi għand tad-deb li kien xtara l-alloġġ minn għandu. U t-tir tiegħu xtaq ħafna li dak l-alloġġ li kellu jirranġah. Imma kif daħal għand il-ħanut, ra fossa li kienet simili
bħal tal-mara tiegħu. U ġibej ħaltejn. U kellu flus biss biex jew jixtri l-fossa, jew jirranġa dak l-alloġġ. U l-moment li qallu jess kif se naqdik, dar raġel qallu nixtieq nixtri dik il-fossa li hemm hemmhekk, qallu għall-mara tiegħi. Ħatpoġġiha fuq iċ-ċurkett tagħha x'tilfitu. Mela le qallu xtra. U wara x-xogħol mar ferħan id-dar bil-fossa fidu. U x'indaħal id-dar saf il-mara titbissem u ferħana. U qalla x'għandek mara? Alla happy? Ħafna qaltlu happy. Alla mela kemm ħatkun happy iżjed? Alla meta nurik dak li jien għandi għalik? Qaltlu stenna. Qaltlu ħanurik l-ewwel dak li jien għandi għalik. Alla x'għandek? Qaltlu għax wara li tlif dik il-fossa. Qaltlu ngħidlek id-dritt. Qaltlu kelli ftit flus, mġemmaj xi ħaġa żgħira, qaltlu mġemma kelli. Qaltlu għatħanara kandix bizzejiet għal-fossa. Qaltlu mort għant tal-ħanut, qaltlu kif tħalt, qaltlu xaħġa f'qalbi, qalt li le, min issa nixtri dik il-fossa xbijaw minajra ngħaddi. Imma minar il-ħin ir-raġel tiegħi diffiċli għalih biex jgħaddi. Qaltlu għaw, qaltlu għandek arloġġ ġdid, bħalma kellek u isbaħ mill-li kellek, qaltlu ħalli inti tkun kuntent. Qaltlu għax il-kuntentizza tiegħi tiġi mhux li nkun kuntenta jien, imma li tkun kuntent int. U dak il-ħin ir-raġel xirraħ feraħ u għannaqgħu biesa u qalla u l-kuntentizza tiegħi tiġi mhux minn dak li nixtieq jien, imma minn dak li nara li inti kuntenta bih. Hawnha. U dak il-ħin qed jexchangew il-gifts u fetħet u rat il-fossa. Dan huwa eżempju żgħir ta' mħabba fi żwieġ li l-mulej jgħidilna li għandna jkollna u ħanarġa' naqralkom l-iskrittura li tgħidilna intom nies ħżiena tafu tagħtu qotjiet tajba. Aħseb wara jien il-missier li qed fis-sema x'naf nagħti. Nagħtu qotjiet tajba lil uliedna aħna. Jitolbuna xi ħaġa nagħtuhom tnejn mhux ħaġa waħda minnha. Dan huwa l-mulej tagħna. Illi ħafna nies forsi mhumiex aware minnu. Ħafna nies jaħsbu illi il-mulej huwa xi tiran, illi il-mulej tagħhom qatt ma jismagħhom għax jitolbu ma jirċievu l-ebda barka. Però l-mulej jgħidilna u jwedna l-barkiet b'kondizzjonijiet. U l-kondizzjonijiet tiegħu leħ fif mhumiex imma huma possibbli permezz ta' grazzja t'Alla. Għax kondizzjoni oħra li l-mulej jgħidilna li għandna nkunu biex nippożizzjonaw lilna nfusna biex nirċievu l-barkiet huwa li mhux biss inħobbu l-xulxin imma kemm diffiċli din trid tkun vera l-grazzja t'Alla. U smajniha mid-darba ma biex tpoġġiha fil-prattika li taħfer il-min iweġġak. Din hija xi ħaġa li rridu nipprattikawha ta' kuljum għax l-offiża hija tant veru tal-bejt of sejt li għat il-kors għalhekk għandna bżonn kollha kemm aħna nagħmluh il-kors. Tant hija l-iktar waħda gravi għax fil-ħajja dejjem ħassib ċirkostanza li tikkrea f'xi ħadd offiża ma tistax tagħmel mod ieħor għax it's part of life. Allura jekk aħna nifmu li parti mill-ħajja ma nistgħux nitilqu mill-Knisja x'ħadna offens b'xi ħaġa. Għaliex aħna rridu nifmu l-Evanġelu li jgħidilna ħobbu l-xulxin u aħfru l-xulxin u xmertu għandkom illi intom tħobbu lil min iħobbkom. Jekk intom taħfru u tħobbu lil dawk li ma jistħoqilhomx li huwa l-mertu, mela aħna kien jistħoqilna passjoni bħal dik, meta konna għadna sinners, meta konna għadna medimba, meta lina b'dak il-mod. Jekk aħna rridu nkunu bħalu, rridu nkunu l-immaġni tiegħu kif qalilna Pastor Paul Norton u għadnilkom aħna ħafna drabi l-immaġni ta' Kristu. U kif irridu nkunu l-immaġni ta' Kristu li nagħmlu li qalilna hu? Aħfru l-xulxin. Kultant ikonna bżonn lajnuna ta' ħaddieħor biex nagħmlu da. Ma jimpurtax. Imma għandna l-Ispirtu Santu li jagħtina f'qalbna dik il-grazzja li nistgħu nagħmluha. Għandkom abti storja oħra bil-maniġi naf li tħobbuhom u għalhekk ngħidhomkom għax nemmen l-istorja dak li kun jibqa' jiftakara u din l-istorja mhix kombinazzjoni li ħanajdilkom għax kont qed nitkellem ma' wieħed mill-aħwa fuq it-telefon illum u qalli xtaħ il-mulej għatlu le tgħidlix. Għatlu għax fuq hekk ħanitkellem ukoll f'waħda mill-istejjer.
Mela, kont għadni kif tajt din il-biċċa karta storja li sibta u għaġbitni qed taraw dak il-bridge. Ma nafx kux qed taraw. Mela, hemm xmara, field, u ħanibda l-istorja ta' żewġ taħwa li kienu iħobbu l-xulxin ħafna. U dejjem ħadmu flimkien fl-għalqa u wara ħafna snin. Sfortunatament, vera hija sfortuna jiġri hekk mamma mija, wara kun taħdem flimkien, kellhom xi jgħidu bi kbir dawn iż-żewġ aħwa. U tant kellhom xi jgħidu illi ddeċidew li wieħed imur ar-rasu u ieħor imur ar-rasu. Darba minnhom jiġi Mastru Daxxa, mhux tal-aħħar darba tal-Women's Meeting ta' Għawdex għax kellimtkom fuq il-Mastru Daxxa wkoll oħra di. Darba minnhom jiġi l-Mastru Daxxa. U l-Mastru Daxxa qallu lil wieħed mill-aħwa qallu għandek xi biċċa xogħolek li jiena nista' nagħmillek. U qallu iva, għandi. Qallu għamil li ħajt twil u kbir. Qallu bej l-alqa tiegħi u l-alqa taħija. Qallu bejn il-xmara qallu għax hemm minni ngħidlek laqqas biss, irrid nisma' bismu. Aħseb wara narah tagħmilhi li? Iva qallu. U dak beda jaħdem. U waqt li beda jaħdem, u spiċċa, mar jgħid is-Sinjur li lest. U s-Sinjur qallu fejn hu l-ħajt? Wara qallu wara. Qallu x'għamilt? Dak mhux ħajt. Qabes il-Mastru Daxxa qallu iva, qallu bnejtlek bridge bejn l-alqa tiegħek kien hemm ir-river u l-alqa ta' ħuk. Qallu intu rajt jew mhux f'siktek. Qallu jien mhux ħajt għatlek tibni. U waqt li qegħdin jillitikaw bejniethom, ħoħ ieħor li kien irrabjat ħafna ovvjament ukoll mal-ieħor beda miexi fuq dan il-bridge biex imur fl-alqa ta' ħoħ. U xirra l-ħoħ għamillu hekk. Qallu int bis-serjetà. Qallu wara dak kollu li għamiltlek. Qallu tibnili qallu bridge biex jien nista' niġi għandek. Qallu int bis-serjetà. U fetaħ idejhekk. U dak il tikkar kollu li kellu Mastru Daxxa nseħ kollu, marru tanqu, irranġaw bejnietom għax il-mulej ridna li nibnu il-bridges ma' xulxin. Amen? Halleluja! Illum kont qed nitkellem l-aħwa. Illum kont qed nitkellem ma' wieħed minn ħuna li ma setax jiġi hawnhekk illum minħabba x-xogħol. U qalli Marjel, qalli dispjaċini li ħanitlifha tal-lejla tiegħek qalli imma xogħol. Qalli però ħanixxerja naqra miegħek dak li tani l-mulej fl-ispirtu tiegħi, qalli il-mulej tani kelma llum fl-ispirtu, qalli tista' ssemmiha, qalli mhux neċessarjament tissemmi ismi, għatlu għajdli. Qalli l-mulej għalinna u għajt il-knisja li jekk verament irridu nobduh u nħalluh jużana, irridu nibnu bridges għalli li nħallu l-ħaddieħor jitla fuqhom u hekk hemm bżonn jaffiġna wkoll. Ma jimpurtax. Ħalli diment li mhux se nibnu dawn il-bridges, aħna mhux se nħallu lill-Alla tagħna jużana. Għax il-ħajja tagħna kollha sfidi ta' affarijiet li ma naqblux. Natura. Imma kif se nagħmlu d-differenza biex inkunu d-dawl tad-dinja minn nies tad-dinja? Billi noqdu nibnu l-ħitan kif jibnu n-nies tad-dinja? Grazzi mulejta kemm jallimna kif għandna nagħmlu biex nippożizzjonaw lilna nfusna. Għadlimtkom li apparti li naħfru rrid ikollna l-ġuħa l-mulej, rrid ikollna obbedjenza. Kondizzjoni oħra rridu nkunu nafu nitolbu l-aħwa. Irridu nkunu nafu kif nitolbu fl-ispirtu fil-verità. U mhux bħal nies tad-dinja li tolbu biss dak il-talb egoist. Mulej tini dajsa, mulej tini dar, mulej tini dik jo tini l-oħra. It's not about that. Il-mulej jrid jara qalbek għalih l-ewwel. U mbagħad meta jara li inti tiġi l-ewwel u jiġi l-ewwel qabel kollox fuq id-dajsa, fuq id-dar, fuq kollox. U mbagħad hemmhekk naħdmu u jtik mhux id-desires of your heart, ħafna iżjed mid-desires of your heart. Imma titlob fl-ispirtu fil-verità. Ma tistax titlob talb egoist, titlob talb kif irid il-mulej u l-rida tiegħu mill-Iskrittura. U għalhekk huwa importanti anke li nitolbu bil-lingwi tal-Ispirtu Santu ħalli nħallu lilu jiggwidana fil-ħajja. Għax diment li m'aħniex semmutu bħal dak ir-raġel, ma tilkomx din, semmejtilkom biss tiftakar li l-mulejek beda
Kważi kif beda ħanispiċċa, tiftakar kif il-mulejek beda billi tani viżjoni ta' dan ir-raġel fil-qiegħ tal-baħar li qiegħed qed jipprova jistragilja u ma jistax jitla fil-wiċċ. U ħassejt l-Ispiritu Talla jurini li diment li mhux se jintelaq, diment li dak mhux se imut, ma jistax jitla fil-wiċċ biex ikollu lajnuna. Ekku koll aħwa, diment li aħna maħniex ser immutu għalinna nfusna, diment li aħna il-kelma li jattiġini fl-Ispirtu hija seppellire, il-mulej kellimna ħafna bit-Taljan, seppellire, li inti titfen li lek nifsek u l-bżonnijiet tiegħek għal-mulej, ma tistax titla fil-weċ u ma tistax issib lajnuna Talla. Għax inti irrit jarak il-mulej biex jaqbadlek idejk u jtik il-first aid bħalma l-bniedem irrit jarak fil-weċ, jemma dofjem bniedem fil-weċ tal-ilma ċemplu l-ambulanza, jekk hemm fil-qeħ tal-ilma kif irridu naraw. U jipprova jistragilja bih innifsu, iktar kemm jipprova, iżjed ħajibqa' fil-qeħ. U l-mulej ħurreni ħafna fl-ispirtu tiegħi li l-bniedem hekk jagħmel. Tant jipprova jistragilja biex jisolvi l-problemi tiegħu li iżjed kemm ideffes lilu nnifsu fil-nofs u iżjed kemm jipprova jsolvihom hu minn flok iħalli l-Ispirtu Talla imexxih u jintelaq f'idejn Alla, iktar jibqa' fil-qiegħ. L-aħwa. Il-mulej tagħna iridna nieħdu l-mediċina. Il-kelma Talla hija l-mediċina tagħna s-saħħa. U rajna fl-iskrittura fil-proverbju, ninvestu, naħżnu fil-kelma li għal-ħajja tagħna u s-saħħa tagħna. Kieku ma kienx mediċina, ma kienx is-saħħa tagħna. Meta tabib immorru għand tabib aħna. U dan it-tabib jatina l-mediċina. Ovvjament jatina il-prescription u jatina d-direzzjoni ta' kif nieħdu l-mediċina. Jgħidlek hu waħda fil-ħodu, oħra f'nofsinhar u oħra fil-għaxija u jgħidlek il-ħin għal 15. Mela għandna direzzjoni ċara mingħand it-tabib kif irridu nibilgħu nieħdu l-mediċina ħalli taħdem. Minflok ngħidilkom storja oħra malar biex infehmkom. Għax il-mulej kien jitkellem bil-parabboli ħajfejha min-nies. ħanfehmkom. Darba kien hemm raġel u marant it-tabib għax kellu kondizzjoni li dejqitu ħafna ta' psoriasis, eċetera, u l-mulej u t-tabib qallu ara, ħantik din mediċina għandek tmur tajjeb ħafna biha, qallu għamilha fil-għodu f'nofsinhar u fil-għaxija, qallu kun żgur għal dawn il-15 kif għattilkom qabel. U dan ir-raġel qallu iwa. Mela mar xtra l-mediċina u poġġiha fuq il-komodina. U ħalli hemm, le ma ħadix su. U wara 15, da grava. U baqa jħokk u ma jiflax iżjed, u kien jaqdu rabja t-tabib. U għal dan hawnhekk xtani biex nixtri. U marandu, u għallu dot, jien mhux tal-li mor taħjar, għalli tal-li mortar. Għallu dax mediċina tajtni. Għallu inti l-mediċina xrajta, għallu iwa xrajta mortant l-ispizjar, għallu ħatta kif għatlek. Għallu le ma ħattix. Għallu ħallejta fuq il-komodina, għallu mux inti għatli biex naħoda fanka billejn, għallu naħodatlek, mux tħares leha, għallu le ta' ma ħattix. Immaġina ġifiri, ħafna mill-Kristjani l-aħwa, ekkuma mal-mulej, il-mulej jatina direzzjoni ċara ta' kif għanna nejxu l-ħajja tagħna. Jaqrawa jixtru bibja minn hemm, għandna bibji kemm trid. Ħallu waħda l-komodina. Tista' jkollok is-saħħa u l-wediet tas-saħħa meta tagħmel hekk. Jew trid timxi kif qalinna l-akbar tabib li tina direzzjoni ċara, isimha ibni kemm rajtilkom u dik l-iskrittura prinċipali narġa' naqrajilkom. Ibni għati widen għall-kliemi l-istess proverbi. Ħanaqraħilkom bl-Ingliż għal min jippreferi. Proverbi 24 li ġaqrajtu. My son, attend to my words. Għatu widen għall-kliemi. Incline thy ear unto my sayings. Iftaħ widnejk għal dak li at night. Let them not depart from your eyes, from your ears. Tħallihom xi warbu minn qudiem għajnejk jew from your eyes.
Keep them in the midst of thy ears. Zommon of thy heart, skużani. Zommon fil-qiegħ ta' qalbek. For God's words are life unto those that find them and health to all your flesh, jgħid il-mulej. Zommon fil-qiegħ ta' qalbek għax huma kif għattilkom il-ħajja l-minisibhom u s-saħħa l-ġisimkom kollha. Tridu l-ħajja, tridu verament li jkollkom is-saħħa mela l-kelma tal-la storjawa, ixorbuha, ifmuha, titqux bilkom infuskom, imxu fis-sewwa ta' Kristu. Imxu fis-sewwa ta' Kristu. U titqux bilkom infuskom. Ħanajdilkom xi ħaġa. U tistgħu ma tħarsux lejja. Imma l-kelma talla tgħidilna li rridu nkunu ċari. Mario ma jafix di u naħseb ħafna ħataqbel miegħi. Għax aħna responsabbli għall-emil tagħkom. Għax meta narawkom li tagħmlu affarijiet li mhumiex sewwa skont il-kelma talla, jekk aħna ma ngħidulkomx inkunu qegħdin nonqsu. Fid-dinja, forsi din il-xi wħud se tniggżhom u seħdu pjaċir biha. Imma kellimta ma kemm il-pastor qal indirizza. U l-mulej jagħtina l-kuraġġ. Fid-dinja, meta konna mmorru l-parties, meta konna mmorru xi teach, meta konna mmorru x'imkien. Konna naqbdu l-basket, xi wħud min-nies, u jibdew jitfgħu ġo fiha l-għada. Nistorjaw, kienu jafu l-istorjaw in-nies tad-dinja. L-aħwa. Għaw xi wħud illi suppost huma mwielda mill-ġdid. Imma għadhom jaġixxu skont id-dinja. L-aħwa tafu li meta bniedem imur f'dak il-bar jgħidlek tieni naq kafe, tieni naqra tej jekk jogħġbok u tixroba. Mingħajr ma tagħti mqar donazzjoni jekk inti ma tistax taffordjah, inti qed toħodha mingħand ħaddieħor. L-aħwa tafu li meta nagħmlu parties hawnhekk, jew meta nagħmlu xi affarijiet, jiena ma nsibix li ngħid lill-aħwa biex iġib kulħadd iġib xi ħaġa. U taf kemm il-darba milta. Kulħadd iġib xi ħaġa. Nieklu, niffangaw, u mbagħad ikun għatfadal xi affarijiet anke magħluqin u jibdew ġejjin. Nista' nieħdu dal-kejk jew ma jsaqsux, jaqbdu jitfgħu fil-basket daw rajthom bajnejja. Għax ħanieħdu lin-nanna u ħanieħdu lit-tsija u ħanieħdu lil da. Jekk inti bil-ġuħ u inti għandek bżonn lajnuna, ejja jgħidilna u bil-qalb kollha ngħinuk biex inti tkun tista' tiekol. Imma li nara dawn l-affarijiet l-aħwa skużawni ma ħajkolli ngħidilkom bajnejja, nibki, ħanaraw li ma l-ikbar ħanieħu minnhom il-pasti li jkun hemm. Nibki meta ngħid aħdhom fl-istat ta' bejbis. Ftit ġiet għal-widnejja, għax ma kontx naf Mario jiena, ġiet għal-widnejja li qabel kien ikonna xi ħaġa depożitu ta' xi leħżar mill-kafejiet u mit-tejjiet, ġiet għal-widnejja dal-aħħar li dal-aħħar qed noħorġuhom minn ġewwa l-affarijiet li jkun hemm, għax ħadd mhu qed jagħti jew ftitu ma' dawk li qed jagħtu xi ħaġa. Jew kellha xi ġifieri bniedem jidħollok fil-bar. Jieħu xi ħaġa mill-bar issa mbagħad inħallsek. Qed ngħid sewa Mario qastaf li ħadd tkun ħanejda d-diskors. U ma jitħallas qatt. Mhux serq. Kif? Ekku, inti ma semmejt li, ċaqqasat li xejn, waqas kont taf. Mhux Mario, qasqalli. Ejjew nikbru l-aħwa. Tafu li dak huwa serq. Tafu li wieħed mill-kmandamenti tal-Alla jgħidlek la tisraqx. Tafu li hemm post speċifiku fl-infern għan-nies li jsirqu. U hija x'issraqtu mhux biċċa pakkett tal-ħelu. Tafu li ħafna drabi tista' saqsil Mario, ikolli bżonn fl-ixkun ilma, mhux ħafna drabi dejjem. Niġi ngħidlek Mario fl-ixkun ilma u nħallsu tal-fl-ixkun ilma. Alla volja ħafna drabi nużah jew biex nippritka, jew biex nittranslejtja. Inħallsu għax hekk huwa sewwa u xieraq mhux mill-Knisja jirex da. Kelli ngħidilkom, ejjew nikbru. Għax jekk nibqgħu nagħmlu dawn id-dnubiet żgħar għal ħaddieħor nista' d-dinja wejja mhux kulħadd jagħmilhom daw. Le, xiġifieri meta għandna suppost maturi u d-dawl tad-dinja, jekk ikun hawn xi ħadd ġdid u jarana nagħmlu dawn l-affarijiet, jgħidu daw ta' Kristu wkoll x'inhu ħalliela, x'eżempju nkunu qed nagħtu? Għadkom tobbuni. Għax l-om mill-ulieda tfaħħarhom tal-limhom ma trid twiddibhom ukoll, hux vera.
Għalhekk ejjew nirringrazzjaw l-Alla tad-direzzjoni ħajja li tagħna tal-mediċina li tagħna tal-li għalinna llum ibni għati widen għal-kelma tiegħi għax hija s-saħħa tiegħek. Il-mulej llum irridna ninvestu fil-kelma tiegħu, iridna mhux biss inkunu nafuha bl-amment imma trid tkun f'qalbna b'tali mod li x'in jiġi l-ewwel rieħ jew x'in jiġi mal-temp u l-persekuzzjoni ma nikrollawx, imma jekk jiġi għadu jista' jkun bniedem u jista' jkun spiritu li jgħidlek int maħkum għax inti għandek hekk u inti għajdek hekk, għajdlu iva maħkum. Imma mhux b'dak li qed tgħidli int, jien maħkum bil-kelma tal-Alla fija ġo qalbi u b'dak il-mod mhux jiġri l-barra jgħidlek madam u ħanagħmel xejn. Ħanaqralkom biss ftit skritturi, ftit minuti llum is-sibt ħalli taraw x'irridu ninvestu u nagħlaq. Tajjeb? Isimgħu, il-kelma tal-Alla di. Għaxina l-lum kellimkom fuq li ninvestu fil-kelma tal-Alla. U l-kelma tal-Alla xtajt. Dawn li ħanaqralkom huma skritturi li juru l-bniedem il-barkiet li l-mulej wedna b'mod partikolari il-fejqan ta' saħħa kemm fiżika kif ukoll emozjonali. Wara kollox dak li għandna bżonn aħna aktar mill-lukanda u d-daru hekk li konna s-saħħa u li nkunu emozjonalment maħbuba u kuntenti li konna l-paċi, right? Mela, jekk tidu tiktbuhom biss tmorrux tfittxu għax m'għandniex il-ħin li nqogħdu nfittxuhom. Għażilthom u għażil dawn. Mhux ismawhom biss hekk ġis head fil-qalb. Iżajija 53 vers 4 to 5. Ħantikom il-krema tal-iskrittura llum. X'irridu investu? Isimgħu, investuha, daħluha f'qalbkom. Iżda hu min hu? Ġesu Kristu. Refa fuq u l-mart kollu tagħna u tabba bin-niket tagħna. Mela jekk refa fuq u l-mart kollu tagħna, m'hemmx wisa li inti tibqa' marida fil-ġisem tiegħek li huwa tempju tal-Ispiritu Santu, però trid tkun revelazzjoni di, mhux ġast tafa. Għax jekk tkun vera revelazzjoni fil-ħajja tiegħek dik, mhux tkeċċih lil dak il-mart għax taf x'għamel mulej għalik. U x'għamel? Tabba bin-niket tagħna. Mela l-mument li aħna nkunu mdejqin, għalhekk il-kelma tal-Alla tgħidlek the joy of the Lord is my strength. Aħna rridu nkunu kuntenti għaliex il-mulej tagħna tabba u bidwejjaq. Allura kif jista' jkollna dwejjaq meta aħna tal-mulej? Anka jekk iċ-ċirkostanzi jkunu kontrina naf x'jiena ngħid, għax iċ-ċirkostanzi mhux dejjem ikunu sbieħ l-aħwa. Imma rridu nimxu b'dak li tajt il-kelma li rridu niżrawha ġo qalbna. Qed tifhmuni. Skrittura oħra jażilt hija Mattew 8 minn vers 16 sa 17 li tajt. Fil-għaxija mbagħad ġabulu qudiemu bosta li kienu maħkuma mix-xitanu bil-kelma tiegħu, qed nitkellmu fuq il-kelma tiegħu illum, keċċa l-ispirti mela bil-kelma tal-Alla u fejja il-morda kollha underline, mhux wieħed kollha. Qed taraw meta l-mulej jgħidilna tistgħu tagħmlu daqsi u iżjed għax jinsejra ant il-missier f'kollha fiequ. Biex hekk seħ dak li kien ingħat permezz tal-profeta Iżajija meta qal u refa fuqu bħall-oħra di simili. Id-djufijiet kollha tagħna mela m'għandniex għalfejn nħarsu lejn anfusna u nħarsu lejn lill-limiti jew id-difetti tagħna x'refaħħom. U tabba bil-mart tagħna raġaqalilna mela di tkompli mal-oħra. Amen. L-ewwel Pietru għażiltu wkoll 2 vers 24. U tabba raġa bidnu bietna sa fuq is-salib biex aħna mmutu għadnu biet u ngħixu għall-ġustizzja għax bil-ġrieħi tiegħu intom fiqtu. Mela jekk aħna għandna revelazzjoni li bil-ġrieħi tiegħu aħna vera fiqna, kif issib nies li għadhom morda? M'għandekx ma jistax ikun għax il-kelma tal-Alla tgħidilna ħadhom hu, jekk ħadhom hu kif qegħdin nġarruhom aħna. Qed tifhmuni? Issa, se naqra Deuteronomju li huwa bad news. Pero ħanaqra il-Galatin kontriħ li huwa good news wara li ġi Kristu. Isimgħu dejjem ftit ilu għattilkom. Tidu tkunu f'obbedjenza tal-Alla biex intom tippożizzjonaw lilkom infuskom
B'tali li tistgħu tirċivu l-barkiet u l-wediet u s-saħħa, mhux hekk għadd. Mela ħa nara fl-Antik Testament kien jgħidilna l-mulej, Deuteronomju 28, vers 15 sa 22, jgħid hekk. Jekk int ma tismax leħen il-mulej Alla tiegħek u ma tħares, warning, u ma tagħmilx l-ordnijiet u l-liġijiet tiegħu li jien illum qiegħed nordnalek għax il-mulej huwa ġust, dawn is-saħħtiet kollha jiġu fuqek u jilħquk. Imma Galatin wara li ġi Kristu 3 vers 13 jgħidilna Kristu fdina mis-saħħta kollha tal-liġi billi saru nnifsu saħħta lina, alleluja. Grazzi Ġesu. U għalhekk jekk għandna vera l-Kristu ġo fina magħna, veru nidimbu kultant għaliex ovvjament aħna għadna fil-ġisem, imma once we are quick to repent u għandna l-Kristu f'qalbna huwa veru sidna, ħa kollox hu m'għandniex għalfejn nikkonfondu nġas ngħidulu grazzi mulej filgħodu, you are my delight. Grazzi mulej li inti qajjimtni, ħadd kollox fuqek dak kollu li nħaniffaċċja matul dan il-ġurnat inti ġaħadtu kollu. Allura għandi għalfejn kun kontenta, għandi għalfejn kun f'apprezzament għax inti wetni dak li inti wetni. U jiena nimxi bil-weda u nimxi bil-fiduċja totali fik għaliex jiena l-fidi tiegħi qiegħda fik u fl-ebda bniedem. Mela l-aħħar karta Esodu 23 minn vers 25 sa 26. U intom tqimu l-mulej Alla tagħkom u jbirek il-ħobs u l-ilma tiegħek u jwarrab il-mart kollu minn nofskom u nħallik tgħix kuntent jiemek kollu. Wow, xi pjaċir di waħda mill-wediet. Lil-mulej ħallina kuntenti ngħixu jiemna kollha, mhix grazzja dik, imma titħallih dik il-grazzja mhux iddaħħalilek innifsek fin-nofs. Jew ir-rasibsa jew il-pride kemm il-darba nara, le ma jitalmux kif jissottomettu għax iridu jaqtaddi tagħhom. Ċaffarijiet huma taħseb li daw qegħdin f'pożizzjoni li jieħdu l-barkiet u l-wediet jekk il-mulej qalilna hemm dal-kundizzjonijiet kollha. It-tieni Kroniċi 16 min vers 9 jgħid, vers 9 biss ħanikwota, għax għajnej il-mulej jiġru fuq l-art kollha. X'jagħmel? Isaħħaħ xi pjaċir, it-tabib tagħna. Issaħħaħ lil dawk li qalbhom hija marbuta bisħiħ miegħu. Mela meta xi ħadd jgħidlek inti għandek moħħok marbut għax inti tmur hemm, jew tmur River of Love għax inti moħħok fil-Bibja. Għajdlu iva veru jien marbut bisħiħ ma' Kristu għax hekk tajt il-kelma u hekk ħanagħmel jien. ħatkunu tafu kif tirrispondu ħalli tissaħħu għax il-mulej tagħna qed jurina hawnhekk ħares mis-sema biex iħares lejna u lest biex isaħħaħna xi pjaċir. In-nies tad-dinja msejken min ħajsaħħahom meta jkunu morda? Min? Is-Salmi 103 minn vers 2 sa 3 jgħidilna Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li għamel miegħek. U li jaħfer dnubietek kollha u jfejjaq marditek jew l-mart tiegħek kollha. Daw konfermi. U grazzi Ġesu li s-Salm 127 jgħidilna bat il-kelma, illum kellimt fuq il-kelma u l-kelma ġol qalb. Bat il-kelma tiegħu, bata. U fejjaqhom. U ħelishom minn xiex, mit-telfin. Mela l-mulej ħalisna mill-li morru l-infern. M'għandniex għalfejn kantawlu ngħidulu You're my delight. Tiċċajta. U jgħid lilna l-għaxqa tiegħu. Aħseb wara aħna kemm għandna ngħidulu int l-għaxqa tagħna mhux jien l-għaxqa tiegħek għax inti tajtni dawk il-barkit kollha u dawk il-wediet. Kulħadd jaf li Psalm 91 jgħid ma tibżax minn biża tal-lejl jew minn xi marda malajet nagħmilha li ġġib ħerba f'nofsinhar għax ebda den it-ten ma jiġrilek. Allora jekk nafuhom dal-affarijiet għaliex ngħixu bħal kultant defeated Christians. L-aħħar ftit u nagħlaq nwedkom. James 1 ġagb 1 vers 17. Isimgħuha. X'jgħidilna l-mulej. Oqgħodu attenti binti ibni għall-kliem għalinna le? Dan huwa kliem simgħuh. Kull ħaġa tajba li tingħata u kull don perfett jiġi minn min? Mis-sema minnu. Jinżel minant il-missier li huwa l-għajn tad-dawl
u li fih mem lebda tibdil u lanqas del ta' tidwir jew ta' wiċċ. Għalhekk is-siġar jiena rajthom perfetti għax il-kelma tal-Alla hija perfetta. Amen. U hekk irridu nkunu aħna. Mattew 8 l-aħħar ftit skritturi u nitolbu. Kelli nifidjakom għax kellimt fuq il-kelma tal-Alla npoġġiha u niżrawha ġo qalbna. Imma vaga. Urrit ngħidilkom x'irridu niżraw ġo qalbna. Ara, il-ġennin jgħidlek irridu niżraw dejn u dejn. Sewwa? Mela. Atti 10 vers 38. Jgħid, għażiltom dawn. Tafu intom l-aħwa. Jisniet nitkellem isu San Pawlet inħossni x'kek kien jgħidilhom. Tafu intom. Ja kien jgħidilhom intom qed taduraw Alla li ma tafux. Ħa ngħidilkom minnu Alla, hekk qed inħossni mamma mija. Tafu kif Alla konsagra lil Ġesu ta' Nażaret bl-Ispirtu Santu u bil-qawwa u kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid u jfejjaq lil daw kollha li kienu maħkuma mix-xitan għax Alla kien miegħu jew magħhom. Qiegħed magħna Alla tjurina tant ċar mela jekk inti tinħeles mill-ħakma tax-xitan m'għandekx triq oħra li tiżra il-kelma tal-Alla fil-qalb tiegħek. Illum u fil-ġejjieni. L-aħħar tnej promise u nieqaf u dak nagħmlu mad-darba li ġejja. Mattew 9:35 għax ikolli noti kemm trid qudiemi. Ġesu dar li bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi. Ixandar l-Evanġelu tas-Saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. Għandna konferma li l-mulejtana jridna b'saħħitna. Għandna konferma li llum jekk inti temmel minn qiegħed netta qalbek li Alla fejqek, inti mfejqa. Għax l-Iskrittura tajt u aħna nemmnu ċekament mod blindly li l-mulej li huwa missierna bħalma tifel żgħir jemmen il-missieru. Għattilkom l-aħħar Skrittura u storja u nagħlaq. Mela darba kien hemm kemm nixtieq nallimkom kemm nixtieq ngħid se noqgħod hawnhekk omri u nieħu tant pjaċir nagħmel dak li l-mulej qal li għandi nagħmel. Mela darba kien hemm raġel Alla kien pastor. U dan ir-raġel kien qed jevanġelizza, ma kienx qiegħed mal-familja tiegħu. U l-mara tiegħu ċemplitlu u qaltlu t-tifla tagħna għandha ċesta ħdej għajnejha żgħira. Qaltlu x'se ngħidulhom issa lil tal-iskola. X'se ngħidula n-ners tal-iskola, qaltlu x'dik tiġi tiċċekkja u jekk tara jekk tgħidilna biex nagħmlula xi ħaġa. U kienu nistallaw nistafidi li jafu l-Iskrittura x'tajt u ma kienux imorru mill-ewwel għall-operazzjoni. U x'inqaltlu hekk lill-missier. Għamel jumej ma kien xejn. Għamel jumej sam u jimmedita fuq daw l-Iskritturi li jien qed nagħtikom illum. Imma jimmeditom b'mod li għalih kienu revelation mhix problema. Lil-mara Alla ħaniktibulek ittra. Kitbilha ittra u issa materjal ma kienx fuq Facebook jew email jew ittra kif nafuha. U Alla murajdilha li t-tifla tagħna mfejqa. Alla wajt it-tifla illi I believed for her healing u li jinfejqa. U di t-tifla qrata li trata l-papa tagħha. U tant kienet tħobbu l-missiera, u tant kienet tafdaħ ta' fit-tfal kemm jafdaw il-ġenituri għalihom li jgħidu mamma venfat li xirrat li l-papa Alla fl-ittra li jinfejqa. Bdiet tifraħ. U l-mama qaltilha jien infejqa u ċesta kienet għadha tidher. Jien infejqa qaltilha x'il-papa Alla li jiena nfejqa, qaltilha amen, qaltilha I believe it inti nfejqa lesta. Alla u l-ners għajdilha li qed ngħidlek jien li aħna ċċekkjajna mixej għax hija mfejqa. U it-tifla bdiet taqbes u ddur u taqgħod u tilab u tajjat u tajt li hija mfejqa u li hija mfejqa għax emnet 100% li hija mfejqa. Din istorja vera by the way, mhux qed nivvintaha. Storja veru. Sewwa? Wara tikka għasadda xejn. ċesta marritila vera. Għax it-tifla tant temnet dak li Alla missiera, anka fil-psikoloġija, jekk inti temmen xi ħaġa li taħdem, taħdem, aħseb wara il-kelma tal-Alla tajt li hija ħafna qwa mill-psikoloġija, emnita iżdan. Marret l-iskola, ħadd ma saqsija xejn, għax iċ-ċesta ma kienx hemm.
Dak huwa t-tip ta' vidi li rrid ikollna fil-mulej ta' tfal li nemnu blind li l-missierna d-darba li hu fis-sema u min m'għandux missier naturali għax mhux kulħadd għandu dik il-grazzja. Kulħadd għandu l-grazzja li għandna min jaċċetta l-Kristu, il-missierna spiritwali li qed hemm għalina biex itina s-saħħa. Bħalma missier imur għand it-tabib, naturalment meta t-tifel tiegħu jkun ma jiflax biex itih id-duwa u jtih il-mediċina. Matteo 15 skrittura ħajna qafaw m'hemmx għamel. U bdew resqin leħ ġemad kbar ta' nies, Rej Kristu, li kellhom magħhom daw in-nies kienu topop skontaw, omja, immankati, imbikmin, u ħafna oħrajn edu għomlu f'riġleħ u min? Min hu? Fejjaqhom kollha ek li n-nis kollha baqgħu mistaġba meta raw l-imbikmin jitkellmu l-immankati qawwija u sħaħ u t-sopop jimxu l-hom jaraw. Ħaniċċassaw aħna meta naraw dal-affarijiet? Jew se ngħidu dija parti mir-realtà tagħna ta' Kristjani, għax in-natural għalina u s-sopranatural huwa ħaġa waħda. Għax il-mulejek jgħidilna min jemmen u jirċievi naturalment ikollu dak kollu li hu jixtieq u anka aktar. Mela biex nikkonkludi l-aħwa. Ħa nikkonkludi billi narġa' nfakkarkom fl-istorja ta' Giuseppi. Kif bdejt, jiena ħankun hawnhekk nispiċċa. Il-konklużjoni li tajt li Giuseppi qallu lil x'ismu hawn lil Farun, qallu jiena ġejt revelat minn Alla, għalli għannot noqgħod indawwar. Qallu ġejt revelat minn Alla li dalli qed ngħidlek huwa li Alla taħ dik il-ħolma lil Farun taħ dik il-ħolma għax rid jipprevedi lin-nies milli jiġġarfu. U fil-fatt min jaf l-istorja jaf sewwa li grazzi għal dik il-ħolma u l-interpretazzjoni, l-importanti mhux biss il-ħolma, l-interpretazzjoni tagħha li taħ Giuseppi, mhux biss l-Eġizzjani baqgħu sodi meta ġie veru iż-żmien ta' Aks u żmien ta' ġuħ, u ħadd ieħor ġie l-Eġizzjani biex itihom l-ikel għax kellhom ħażna kbira, immaġina n-nies tad-dinja x'in jiġi żmien ta' Aks u l-ġuħ, kollha jiġu għandna l-Kristjani rverom flaw hekk, sewwa x'aħna għandna ħażna kbira. Wow, f'dak il-livell irridu niġu. U mhux biss hekk, talli lil Giuseppi kif intom tafu li kien mhux biss mibjuħ minn ħutu u tefgħu fil-bir biex joqtluh. Mhux biss kien qiegħed ġol ħabs u kellu tentazzjonijiet minn kollox, talli kif tafu intom il-Farun xirrax biċċa xogħol interpretalu Giuseppi li salva pajjiż poġġih second in command. Kważi daqsu għal kulħadd taħtu apparti jien. Ekk jollina l-mulej, jekk namlu dak li l-lum kemm għandna mid-dejt, 22 ta' Settembru, 21 ma nafx kemm għandna, insomma, 21 whatever, ta' Settembru 2019, jekk aħna namlu verament dak li qed jgħidilna l-mulej li naħżnu il-kelma tal-żmien li ġej, il-mulej mhux biss jieħu pjaċir bina, imma jollina f'livell li anka l-mara tad-dar li ma tafx iskola tiċċassa fejn jista' jibata u x'tista' tagħmel u x'jista' jagħtiha. Jollina f'livell bħalma l-mulej fl-Antik Testament der ċar permezz tal-Farawni ollih second in command. Li ħajajdinna nollikom fil-livell li ħadd ma jkun fuqkom ħlif jien bħal Alla għalih qed ngħid. Ħadd, għax intom tirrenjaw miegħi. Għax in-nies tad-dinja jiġu għandkom. Għax intom għandkom dak kollu li għandi jien. Imma biss tridu tobduni. Amen? Il-kelma tal-Alla ddejtilkom. Nixtieq inqumu bil-wifqa. Ma nafx kemm xi ħadd ġdid qabel ma nagħlaq konklużjoni u nitolbu flimkien hawn xi ħadd aħwajnuni. Hawn xi ħadd li huwa ġdid. Għax il-kelma tal-Alla tajdinna li jekk inti tittara wiċċalla trid tajt it-talba jgħidula tas-salvazzjoni, ġifieri li tiddikjara li Ġesu Kristu huwa bin Alla l-ħaj. Forsi għal min met jismana minn YouTube ngħidu niddelba flimkien u nġedduha flimkien aħna wkoll ara l-persuna waħda jew tnejn li qegħdin jisimgħuna u ngħidulu mulej Ġesu nixtieq li ringrazzjak ta' din il-kelma ħajja friska li għadek kif tajtni llum. Nitlob mulej
li dil-kelma tkun revelazzjoni fil-ħajja tiegħi biex jien inkun nista' naħżen il-kelma tiegħek kuljum fil-qalb tiegħi għaż-żmien li ġej. Mulej Ġesu, jiena nġeddet il-fidi tiegħi fik, illi narfek bħala bin Alla l-ħaj u li jiena npoġġik is-sit tiegħi fejn nixtieq inġeddet id-dikjarazzjoni li għamilt mulej fejn għatlek ikkmandani li trid u jien nagħmlu. Ejni nimxi fl-obbedjenza mulej. Ħalli permezz tek inkun nippożizzjona li nnifsi fil-pożizzjoni li inti tixtieqni li nkun biex inti tatini il-wediet u l-barkiet u s-saħħa li inti tajdli fil-kelma tiegħek li tatini. Nixtieq nirringrazzjak mulej Ġesu u narġgħu flimkien anke nkantawlu dik l-ewwel diska illi He's My Delight filwaqt li nirringrazzja lill-YouTube viewers hawnhekk tal-paċenzja li kellhom li jisimgħuna u nawguralkom li jkollkom is-saħħa, nawguralkom li jkollkom il-paċi fil-qalb u anke is-salvazzjoni permezz ta' dak li ddikjarajtu. Amen, alleluja. U ejja flimkien reġija